bħala Ewropej jiena neżiġi mill-gvern ħajja normali mingħajr korruzzjoni. Jiena rrid nara l-ħila tal-Maltin tagħmel minn Malta ċentru mediku turistiku mingħajr ma jbati jew jiċċaħħad il-pazjent Malti. Tama illi dan il-pajjiż jerġa' jerfa' rasu mill-umiljazzjoni li poġġeħ fiha dan il-gvern li huwa magħruf minn ħafna bħala l-aktar gvern korrott fl-istorja ta' Malta u fiduċja fil-viżjoni politika illi il-poplu kollu ikun irrispettat mhux l-erba tal-qalba tal-kap tal-partit Dr. Simon Busuttil. Kif tridu żagħżugħ jinvolvi ruħu meta min suppost qiegħed itih l-eżempju qiegħed itihulu ħażin? Kif jista' jkun min suppost qiegħed jagħmel il-ġid ħoloq il-kultura ta' xejn mhu xejn? Trid tkun wiċċek tosta biex tiġi tajjarna fuq iċ-ċedoli. Meta tkun inti stess u l-partit tiegħek stess li ħarġu biċċa karta roża, all right, fil-1994, u għadu jgħidu li din hija ċedola self-blimax, irrid ikollok wiċċek tost biex tiġi tajt li aħna qegħdin nagħmlu xi ħaġa ħażina. Meta huma biex ikollhom il-każini tagħhom irrekwiżizzjonaw id-dar privati. Meta issa sa ftit snin, sa ftit xhur ilu qabel m'għaddu l-liġi tal-finanzjament tal-partiti, qabel imma ta' mhux wara, jarrikkixxu ruhom b'xi 12 miljun u jakkwistaw l-Australia Hall.